L-Ingliż John Paul Woods ta' 40 sena wieġeb mhux ħati li qatel u ħeba l-katavru tal-eks sieħba tiegħu Charlene Farrugia fis-sur tal-Belt. Farrugia ilha kważi 12-il sena rrappurtata nieqsa u l-fdalijiet tagħha kienu nstabu moħbija fis-sur tal-Belt lura fl-20 ta' Lulju tas-sena l-oħra. Woods kien diġà qed jinżamm fil-faċilità korrettiva ta' Cordin minħabba li s-sena li għaddiet huwa kien ġie arrestat waqt attentat ta' hold-up armat b'sikkina f'ħanut fil-Gżira. Meta kien qiegħed jinżamm arrestat, Woods tkellem dwar l-għejbien ta' Charlene Farrugia u allegatament qal li kien qatilha u indika fejn kien hemm il-fdalijiet tagħha. Fil-qorti quddiem il-familjari ta' Charlene Farrugia rappreżentati mill-avukat Mario Mifsud, l-akkużat wieġeb mhux ħati tar-reat. Wara s-sejba tal-fdalijiet tal-vittma, l-ewwel riżultati urew li dawn kienu fdalijiet ta' mara u minnu fih saru testijiet tad-DNA. Fit-13 ta' Awwissu 2019 dawn ikkonfermaw li l-fdalijiet misjuba kienu ta' Charlene Farrugia. F'konferenza tal-aħbarijiet il-ġimgħa filgħodu, il-Pulizija qalet li wara kważi 12-il sena ta' investigazzjoni, il-Pulizija ġabret biżżejjed evidenza biex tkun tista' tressaq il-persuna quddiem il-qrati tal-ġustizzja. Biex tressa jrid ikollok evidenza konkreta li persuna tkun tista' titressa l-qorti u fl-aħħar sigħat il-naħa tal-investigaturi ġabru biżżejjed evidenza biex din il-persuna tkun qed titressa l-qorti akkużata bl-allegat qtil ta' Charlene Farrugia. L-Ispettur James Grech mid-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali saħaq l-investigazzjonijiet fuq dan il-każ għadhom għaddejjin. Il-każ mhux magħluq, jista' jkun li jkun hemm persuni oħra li setgħu kienu b'xi mod involuti. Charlene Farrugia kienet ġiet irrappurtata nieqsa fis-6 ta' Novembru 2008. Il-Pulizija kienu bdew bl-investigazzjoni u ġabru qatt ta' filmati filwaqt li saru checks fl-ajruport u fil-portijiet biex tinstab, iżda dan ma kien ħalla l-ebda frott. Il-Pulizija qatt ma eskludiet li dan seta' jkun każ ta' omiċidju. Mill-investigazzjoni tal-Pulizija instab li l-allegat delitt kien seħħ f'appartament f'San Pawl il-Baħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.